Malta li qed taqla daqqa wara l-oħra fir-reputazzjoni tagħha kawża ta' skandli fl-ogħla livell ta' pajjiżna, inkluż dak politiku u s-settur finanzjarju, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici jibqa' jaħrab mir-realtà. Ix-xahar li għadda kien il-kap eżekuttiv tal-HSBC li wissa dwar id-daqqa ta' ħarta li ħadet ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u l-impatt li din kellha fuq is-settur bankarju. Iżda l-Ministru Owen Bonnici evita li jindirizza din it-twissija. Kellna dikjarazzjoni pjuttost qawwija min-naħa tal-Bank HSBC fejn jgħid li s-sena l-oħra s-settur finanzjarju ħad daqqa ta' ħarta kbira fir-reputazzjoni tiegħu. Jidher li minkejja kollox minkejja l-kliem sabiħ mhux kollox ser tajjeb. Jiena noqgħod fuq dawk li jgħidu credit rating agencies. Issa l-Ministru Owen Bonnici ma jistax jibqa' jistaħba wara r-rapporti tal-Aġenziji barranin kif il-Fond Monetarju Internazzjonali ingħaqad mal-Kummissjoni Ewropea fi kritika dwar kif il-Gvern Malti qed jitratta s-settur finanzjarju. Minflok il-Ministru Owen Bonnici dawwar dan ir-rapport bħalli kieku kien xi ħaġa pożittiva. Il-pariri tal-Aġenziji Internazzjonali huma pariri importanti ħafna, kemm tal-Credit Rating Agencies u kemm ta' entitajiet bħal IMF, il-Kummissjoni Ewropea, l-Country Report li joħorġu. U meta tara dak ir-rapporti dejjem jagħtu sinjal pożittiv ħafna. Sinjali pożittivi li jinkludu tħassib dwar il-beħ tal-passaporti, l-iskandli tal-ħasil ta' flus, in-nuqqas ta' indipendenza fl-MFSA u l-esplużjoni fil-prezz tal-proprjetà. Skont Owen Bonnici, kollha sinjali pożittivi. Ippressat dwar dan il-Ministru Bonnici kellu jammetti li fir-rapport hemm indikat numru ta' sfidi li qed jaffaċċja pajjiżna iżda prova jimminimizza dan. Hemm numru ta' sfidi li l-pajjiż irid jeleb. Mistoqsi dwar it-tħassib tal-IMF fuq is-settur tal-edukazzjoni u l-pensjonijiet f'Malta, il-Ministru hawn ukoll ipprova jaħrab din il-problema. Ma qalux li m'għandhom serħan il-moħħ, huma jindikaw lek numru ta' sfidi li l-Gvern għandu qudiemu biex jeleb. Ir-rapport tal-IMF jgħid li r-riżultanti tal-edukazzjoni f'Malta huma foqra u jillimitaw il-prospetti ta' tkabbir u avvanz individwali b'ħafna li jitilqu kmieni mill-iskola. Dan apparti li l-Country Report tal-Kummissjoni wara biċċan kif jeħtieġ pjan biex jiġu garantiti l-pensjonijiet.